Il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea laħqu ftehim ta' self ta' 1.8 biljun euro lill-Ukrajna. Dan bħala għajnuna biex ikunu implementati riformi ekonomiċi hekk kif il-ġlied mar-ribelli fil-lvant tal-pajjiż kien ta' piż kbir. Ftehim li jitlob lill-Ukrajna tagħmel numru ta' bidliet strutturali u biex tkun miġġielda l-korruzzjoni. Dan fit-tmiem ta' summit ta' jumejn f'Riga fil-Latvja fejn il-mexxejja Ewropej iltaqgħu ma' rappreżentanti ta' pajjiżi tal-Partnership tal-Lvant. Partnership li tikkonsisti fl-Ukrajna, Belarus, Moldova, Ġorġa, Armenja u Azerbajġan. Fl-eluq tas-summit il-Prim Ministru Latvjan sostna li dan is-summit li kien ir-raba' wieħed tat-tip tiegħu wera r-rieda tal-Unjoni Ewropea li tkompli tiżviluppa relazzjonijiet strateġiċi mal-pajjiżi tal-Partnership tal-Lvant. Fil-fatt kien innutat kif l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea qed joħolqu dijalogu mal-pajjiżi tal-Partnership tal-Lvant flimkien ma' iktar mobilità u kooperazzjoni ekonomika u kummerċjali. Fl-aġenda tad-diskussjoni kien hemm ukoll opportunitajiet ta' kummerċ, is-sigurtà fl-enerġija u titjib fl-interkonnessjonijiet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ukoll preżenti għal dan is-summit sostna li xogħolna hu li jkun hemm faċilitazzjoni. U aħna l-interess tagħna huwa wkoll għax issa is-summit li imiss tal-Eastern Partnership ikun waqt il-Presidenza Maltija tal-Unjoni Ewropea, tal-Kunsill Ewropew u jkun hemm ukoll ir-review tal-politika Ewropea f'dan il-qasam. Anke qegħdin ħarsu b'mod attiv ukoll li jkollna parteċipazzjoni dwar il-politika Ewropea fil-qasam tal-Lvant.